Nsellimilkom, u nistedinkom għal blog ieħor ta' din il-ġimgħa. Il-kriżi finanzjarja u ekonomika li issa kulħadd jaf biha u jaf ukoll x'riżultati korroħ qed tagħmel li għamlet madwar id-dinja ma iżjed u iżjed fil-Unjoni Ewropea u iktar u iktar fiż-żona euro. Għajmet żewġ reazzjonijiet għaliha, speċjalment kif jiġi rifless fil-parlamenti sew Ewropej, sew nazzjonali ta' dawn il-pajjiżi u anka fil-Kunsill tal-Ministri. Hija li r-reazzjoni hija li nixtiequ li noħorġu minnha. Dik li jgħidula r-riżoluzzjoni tal-kriżi u għalhekk ħloqna strutturi, ħloqna fondi, tajna bailouts bħalma tajna lill-Greċja u l-Portugal. Ħloqna l-fond tal-IFSF fund u dak il-mekkaniżmu ta' stabilità Ewropea li huwa l-fond permanenti li Malta qiegħda tikkontribwixxi għalih u pajjiżi oħra wkoll biex iselfu flejjes lil dawk il-gvernijat li jkunu fi kriżi għaliex ma jsibux minn fejn jiselfu fis-swieq finanzjarji internazzjonali. Dak huwa aspett wieħed. Però reazzjoni oħra hija kif jista' jkun li waqajna fiha u kif nistgħu nagħmlu biex ma narġgħux naqgħu f'din il-kriżi. U waħda mir-raġunijiet li waqajna fil-kriżi kienet hija l-istruttura l-qafas tal-żona euro ma kienx b'saħħtu biżejjed biex ilqa xokkijiet li ġew globalment minn barra. U allura dal-qafas kif possibbli ħadd mara il-fatt ra bil-qudiem kien hemm ekonomisti bħal Nobel Prize winner Mandel fejn qal illi jekk l-Unjoni Ewropea titkun bħall-Istati Uniti tal-Amerika hemm ċertu kriterji nieqsa. Il-gvernijiet tal-żona euro ħasbu biex għamlu patt ta' stabilità u tkabbir fejn għamlu dawk il-famużi benchmarks ta' Maastricht li wieħed m'għandux jaqbeż id-deficit ta' 3%, li d-dejn m'għandux jaqbeż is-60%, etc. Però li ġara kien illi l-qafas kien dajjef. Kien hemm pajjiżi nfrosthom il-Ġermanja u anka Franza li qabżu dawk il-3% u ma kellhom l-ebda sanzjonijiet. U għalhekk kumbat kien hemm pajjiżi oħra bħal Portugal u l-Greċja li abbużaw għaliex kienu jafu li mhux jkun hemm sanzjonijiet fuqhom. Issa għal quddiem sa jiġri. Li jiġri huwa illi l-ftehim bejn il-Ministri kif rifless fil-Eurogroup u fl-Ecofin illi hemm bżonn ikun hemm liġijiet. Il-liġijiet fil-pajjiż li dan il-qafas ġdid, dan it-trattat ġdid li qed insejħulu it-trattat ta' stabilità, koordinament u konverġenza li hemm il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea minn barra żewġ pajjiżi li hemm l-Ingilterra u r-Repubblika Ċeka li ma jixtaqux daħlu allura sar agreement bejn il-komplament tal-pajjiżi. U illi se jkun hemm regoli iktar ibsin u iktar sanzjonijiet, però dit darba m'hemmx li wieħed jista' joħroġ minnhom f'dan it-trattat li issa bħalissa aħna il-gvern tagħna qed jgħaddi mill-Parlament Ewropew biex jirratifika dal-ftehim li diġà sar. Sa jkollna iktar regoli stretti fosthom li l-budget għandu jkun bilanċjat. Min qed jismani jgħid imma jiena li hija x'se niggwadanja. Li se jiggwadanja huwa li se jkun hemm il-gvernijat, kluż aħna, il-Ministeru speċjalment tal-Finanzi, li jkun iktar distrett illi ma tistax fejn naf jom fuq iżjed da biex joġob pereżempju biex tkun ġejja elezzjoni, għaliex ħafna drabi jekk jiġri, ikun hemm ħafna nfiq u djun illi mbagħad tpatti għalihom. Da sa tidħol fil-Kostituzzjoni illi jkun hemm bilanċ fil-budget, ma tistax tagħmel deficits, u jekk titgħamel xi deficit titaħseb għalih fi żmienijiet iktar normali, iġġemma jkun hemm surplus biex imbagħad tpatti għalih. Hemm ħafna regoli oħrajn mhux noqgħod nidħol fid-dettall fost kif għandu jinżel id-dejn dik li jgħidula l-120 rule bil-proporzjon, kif l-ispiża għandha tiżdied mhux iktar minn għal kull pajjiż għandu il-percentaġġ fil-każ tagħna qiegħda bejn u ieħor 2.5 u 3%, u hemm ukoll anke kif jinżlu d-deficits bil-mod il-mod bil-nofs perċentwal. Hemm ukoll regoli oħrajn, l-escape clause, etc. Però l-importanti hu illi issa kulħadd huwa determinat illi kriżi bħal din m'għandniex nambuha u rid ikun hemm iktar koordinament bejn il-pajjiżi qabel ma jiġi sottomess il-budget. Hemm min jgħidlu dan intħil. Le, dan huwa ftehim għaliex huwa fl-interess tagħna. Nieqaf hawnhekk u nsellmilkom.